Bejn it-tlieta u l-4 f'pajjiżna ġew irreġistrati 15-il każ ġdid ta' COVID-19. B'hekk il-każi attivi f'pajjiżna issa jammontaw għal 374. Sa mill-bidu ta' din il-pandemija f'pajjiżna kellna 30,249 każ ta' COVID-19. Fortunatament fl-aħħar 24 siegħa ma kellna l-ebda mewta kaġun tal-pandemija biex l-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 413. Bejn it-tlieta u l-4 l-persuni li fiequ minn dan il-virus kienu jammontaw għal 41 biex bekk il-persuni mfejqa jammontaw għal 29,462. Sa tlieta dawk li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin telaw għal 103,882. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa wara ġimgħat magħluqa reġgħu fetħu diversi ħwienet li jbiegħu affarijiet mhux essenzjali kif ukoll reġgħu bdew jingħataw servizzi meqjusa mhux essenzjali. Fetħu wkoll mill-ġdid il-mużewijiet għalkemm il-gyms u l-iskejjel tal-Ingliż, it-teatri, iċ-ċinimas u r-ristoranti inżammu magħluqin. Ir-ristoranti ser ikunu qed jiftħu mill-ġdid fl-10 ta' Mejju iżda sal-5 ta' wara nofsinhar. Dan fil-waqt li l-bars u l-gyms għadhom fil-għama dwar meta ser ikunu jistgħu jinfetħu mill-ġdid.